5 ta' Marzu, San Ġwan Giuseppi tas-Salib Reliġjuż, għex bejn l-1654 u l-1734. Kien Franġiskan tar-Riforma ta' San Pietru minn Alcantara, twieled fil-gżira ta' Ischia il-barra mill-Golf ta' Napli. Il-ħajja eżemplari li għex sa minn xkunitu kisbitlu l-grazzja li jkun l-ewwel Taljan imsejjaħ mill-mulej li għandna ir-riforma ħarxa ta' San Pietru minn Alcantara. Billi libes iċ-ċoqqa ħarxa ta' din ir-riforma, ħa bħala mudelli tiegħu il-Patriarka ta' Assisi u l-Penitenti ta' Alcantara. U minn dak tal-ewwel tallem bi ħrara kbira l-umiltà u l-faqar, waqt li mit-tieni ħa l-ispirtu ta' kontemplazzjoni u tal-penitenza. 3 snin wara li professa, is-superjuri tawh l-inkarigu li waqqaf kunvent hekk f'Ajjar u żgħir li kien kopja mitmuma ta' dak li l-Alcantara kien waqqaf fl-Ispanja. Wara ħatruh majjestru tan-novizzi u hekk seta' jifforma bil-kelma u bl-eżempju fil-pratika tal-virtujiet reliġjużi tant li bosta saru mbagħad magħrufin għall-qdusija u għall-mirakli. Kiseb mill-Papa Klement XI il-permess li jiftaħ provinċja ġdida tal-istatut tiegħu fir-Renju ta' Napli u tagħha kellu jaċċetta li jkun l-ewwel superjur. Huwa miet ta' 80 sena fl-1734. O penitenza imbirka li kisbitli premju hekk kbir. Hekk qal San Pietru minn Alcantara meta der lil Santa Teresa wara mewtu. San Pietru kien patri li għex f'penitenzi kbar. Kien qaddis li għen bil-kbir lil Santa Teresa ta' Ġesu fir-riforma tal-Karmelu. San Ġusepp tas-Salib rid isir iben dan il-qaddis Franġiskan u jgħix ir-riforma tiegħu. Aħna maħniex se nimitawh fil-ħruxija tal-penitenzi, il-penitenza tagħna trid tkun il-ħarba mid-dnub u minn dak kollu li nħossu li Alla ma jridux. Imma xi tfisser li tagħmel penitenza skont San Franġisk? Li wieħed ikollu fih l-Ispirtu Santu joħroġ xar f'dan l-istil ta' ħajja qaddisa li Franġisku jsejjaħlu tagħmel penitenza. B'din l-espressjoni Franġisku jrid ifisser dak l-atteġġament ta' konverżjoni kontinwa li hija karatteristika tal-ħajja nisranija. Dik il-bidla totali li twassal il-bniedem joħroġ mill-egoiżmu u l-indipendenza tiegħu għal dak is-serħan u id-dipendenza sħiħa minn Alla. Imma meta nisimgħu bi kliem bħal penitenza, sawm, astinenza u sagrifiċċji, x'għandna nifhmu bihom u n-nisrani tal-lum kif għandu jipprattikhom? Fl-1966 il-qaddis Papa Pawlu VI irriforma il-forma ta' penitenza fil-Kostituzzjoni Apostolika dwar il-penitenza. Fija fost l-obbligi ta' żmien ir-randan li probabbli tafuhom ifakkarna fil-liġi ta' Alla li tħeġġiġna biex nagħmlu penitenza, mod speċjali bit-tpattija għal dnubietna aħna u nitolbu maħfra lil Alla. Iżda ma' dawn il-penitenzi hemm ukoll il-ħtieġa tal-maħfra u l-modrija u l-imħabba konkreta lejn il-proxmu tagħna kollu fil-mod kif inġibu ruħna miegħu. Wieħed jista' ma jikolx laħam, jastjeni ruħu minn xorb alkoholiku, ma jpejjibx, jiċċaħħad minn xi divertiment, jieħu sehem f'qudiesa jew jagħmel il-vija sagra, jitlob aktar mal-familja, eżempju jitlob ir-rużarju, jaqra l-iskrittura mqazza, irażżan l-infiq u jagħti karità, iżur lill-morda jew ix-xjuħ li huma waħedhom. Nistgħu wkoll nieħdu aktar paċenzja b'xulxin, pereżempju, il-mod kif inġibu ruħna mal-membri tal-familja tagħna stess u fuq il-postijiet tax-xogħol inkunu kalmi u aktar osservanti tar-regoli tat-traffiku waqt is-sewqan.
moderazzjoni fl-użu tal-internet u tat-telefons ċellulari biex nagħtu aktar importanza u attenzjoni lil dawk li jinsabu fiżikament magħna. Huwa ta' valur kbir ukoll għalina li niċċaħdu għax irridu minn ħwejjeġ li jogħġbuna imqar għal ftit ħin f'ġurnata. Nitolbu. Mulej, bħalma għallimt lil San Giuseppe tas-Salib kif irażżan l-apptiti u l-burdati tiegħu u l-attenzjoni żejda għal dak li mhuwiex indispensabbli u jagħti aktar lilek li ħabbejtna u bat lil ibnek biex jurina imħabbtu bil-passjoni u l-mewt tiegħu. Għallem lilna wkoll biex norbtu qalbna biss miegħek li ser tibqa' għal dejjem. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.